وصا هنتكلم فو الأولويات اللي وصلت awareness importanti ħafna li nibdew billi nkunu fi spazju komdu għalina. Jiena personalment nħobb nagħmel ritwal kull darba li nkun qed nikkrea u bħala u b'ritwal infisser nieħu l-ħin tiegħi, naħseb, tista' tixhel xi ma tista' ma tixhelx. Fi dawn huma ritwali li kulħadd imbagħad isib biż-żmien. Medium hemm l-ebda medium partikolari wieħed li għandu juża, tista' tuża lapis, tista' tuża ċarku, tista' tuża żeba. Again, il-qisien fuq xi xqatt penċi hija purament personali. Di qed nenfasizza ħafna fuq il-fatt li m'hemm l-ebda script ta' fuq xiex għandek tikrea għax fil-verità vera m'hemmx, tista' tuża njam, tista' tuża tira, tista' tuża anke ċeramika, it doesn't make a difference. L-importanti li tkun inta x'miegħek innifsek. Issa l-ewwel wieħed self-awareness ħankunu ħafna fil-present moment, ħanifokaw fuq il-madwarna, x'qed inxommu, x'qed nisimgħu, x'qed inħossu, x'qed naħsbu. Letteralment inkunu lejali ħafna fuq dak li nkunu qed naħsbu, lejali ħafna lejn dak li nkunu qed naraw, u just il-focus huwa li inti tkun in the here and now. Ġifieri inti titgħallem tkun miegħek innifsek, titgħallem tesprimi dak li inti qed tħoss fil-moment u literally b'mod katartiku timplementah f'xi ħaġa viżiva. Il-focus ta' l-ewwel eżerċizzju li jfoka fuq self-awareness ħajkun ħafna fuq il-ħin u now. Jiġifieri bniedem ipoġġi, bniedem joqgħod bil-wieqfa, l-importanti li jkun vera fukat u in touch miegħu n-nifsu. Jiġifieri jasal kuntest li jkomdu fih. Sa josserva madwaru, ħaj jisma, ħaj xom u jikkonċentra ħafna fuq dak li qed iħoss. Tista' wkoll tinterpreta ċertu affarijiet, pereżempju jiena tieħu dettalji ta' diversi affarijiet pereżempju. Qed nara xema. Għaliex għandi xema qudiemi. X'tista' tista' għaliex iddha xi dejt li jien għandi xema. Il-fuħħar x'inklinani biex jiena ninġibet jew nattira ruħi lejn ċertu estetika. Forsi tfakkarni fl-eruq tal-umanità, tfakkarni f'ċertu tranquillità li jiena nassoċja magħha. Il-pjanta, in-natura. Dawn huma kollha ħsibijiet li bħalissa fuq livell katartiku qed jagħduli minn moħħi. Ġifieri da letteralment m'hemmx inħibazzjonijiet fejn inti tgħid ok qed naħseb hekk. Dak il-ħsieb ma jagħmel sens u dak jagħmel sens. F'daqqa waħda niftakar li hemm ix-xemx barra pereżempju, ġurnata tajba qed inħossni tajjeb u noħloq xi forma ta' simbolu. Issa bjek ta' dawn l-eżerċizzju ma li vera m'hemmx ta' x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin, laqgħet nagħmel still life u laqgħet nagħmel xi ħaġa li tagħmel sens. Jiġifieri nista' letteralment anke ġej niskribilja u ngħidha li qed nagħmlu auction, f'daqqa waħda ndeċiedi li dik il-fliskun tal-inbit pereżempju kont xrobtu f'mument partikolari u nipprova nissimbolizza dak il-persuna li kont miegħu fil-moment. L-importanti li tkun lejali ħafna l-eksibijiet tiegħek. U hekk la tkun taf x'ħajkollok eżen hemm ġiżalt u laqqas ħadd antiċipa l-unika affarijiet li ħadd tagħmel u li purament you're going to qishek letteralment qed timplementa dak li qed taħseb. F'daqqa waħda lill-figura niftakar kienet persuna l-qalbi ħafna u jien niddeċiedi li ħandaħħalla ħanoħloq xi forma ta' simbolu ta' petala eleganti pereżempju. Il-punt tiegħi hu jiena bħal artist viżiv bħala kreatur speċjalment fuq tieni l-ikbar inħobb indaħħal dawn ħafna ikoni, dawn ħafna simboli. Ħafna drabi jkunu vera ġejjin minn ċertu letteratura u ċertu background, però dawn l-eżerċizzi billi jiena nifokaw fuq il-menti u l-wellbeing, purament jiena rid inkun leali u niskopri dak li jkun għaddej minn moħħi. Daq waħda niftakar f'xi ħaġa li forsi skomodatni u niddeċiedi li ħandaħħal maskra ta' dak. Dawn huma kollha illustrazzjonijiet li wieħed l-importanti li inti ddaħħal dak li qed tkun qed taħseb fil-moment.